F'Malta hawn kważi 92,000 kumpanija rreġistrata li jolqtu setturi differenti, numru li kapaċi jitlaq għal mit-telf jekk in-negozju f'Malta ikompli jikber bir-ritmu li qabad fl-aħħar snin. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta f'intervista fuq One Radio tkellem dwar il-Malta Business Registry li fetaħ din il-ġimgħa fiż-Żejtun. Fost l-oħrajn dan se jħaddan sistemi aktar moderni u li jiffaċilitaw ħajjet il-klijenti. Hawnhekk spjega s-sinjifikat simboliku li dan jinsab fin-naħa t'isfel ta' Malta, post li s'issa dejjem kien assoċjat mal-industrija jew mat-turiżmu. Li aħna nemmnu fis-South u nemmnu fis-South bħala post li jista' joħloq ix-xogħol u l-ġid. Naħseb ukoll ħatoħlo situazzjoni ta' ivvjaġġar aħjar, tgħidli xiġifieri għax il-traffik jmur kontra l-kurrent. Dr. Muscat innota wkoll li għall-ewwel darba Malta għandha anqas minn 1700 persuna jirreġistraw għax-xogħol. Fisser, kif grazzi għall-viżjoni ta' dan il-gvern il-kelma qatt tkun eliminata mill-vokabularju Malti. U għarrefera għal-preżenza tiegħu f'Londra din il-ġimgħa fejn attenda konferenza dwar il-kannabis medicinali. Dan il-qasam diġa irnexxilna inġibu investiment b'saħħtu illi ħaj joħloq waħdu f'dal-qasam sissa ħankun qegħdin noħolqu 700 post tax-xogħol ġdid. Postijiet tax-xogħol ta' kwalità. Pagi li huma ogħla min-normal, ogħla mill-leverage. U dak għalija huwa importanti ħafna. Fisser ukoll il-gvern waqaf xemm fil-qasam tal-użu mediċinali tal-kannabis. L-ewwel kumpaniji ħajkunu bdew jesportaw mill-pajjiż fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla, dik hija l-istima. Imma waqt li konna hemmhekk, jiġifieri ġew kumpaniji għall-ewwel darba biex jikellmuna ħajġu Malta fil-ġimgħat illi ġejjin u aħna wiċċi minn quddiem nara sitwazzjoni fejn inkomplu nattiraw ix-xogħol, noħolqu x-xogħol. Joseph Muscat temm jgħid li l-aħħar jiem kienu jiem ta' xogħol intensiv għall-gvern u l-istess se tkun il-ġimgħa d-dieħla biex inkomplu b'din il-mixja b'saħħitha illi Malta qabdet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.